Jiem il-bot mill-Carnival One News żar il-maħżen ta' Triton Carnival Company fil-Marsa fejn żorna l-aħħar preparamenti. Din is-sena din il-kumpanija ħejjew karru ġdid fejn wieħed ma setax ma jinnotax li fuq dan il-karru hemm uċuħ ta' karattri televiżivi Maltin magħrufa fosthom dak ta' Tonio Vella l-Majsi u Fabian Scerri De Carlo l-Avukat Gaudenz Bilocca u l-Ispettur Leonard mit-teleserje simpatiċi Brian Farrugia. Fuq it-tema ta' dan il-karru tkellimna aktar fid-dettall ma' Joshua Borg wieħed mit-team leaders. Il-tema ta' dis-sena hija Monopoly ġo Malta. Bil-karattri Maltin jisom qegħdin fuq mejda, in-nies u qegħdin jilagħbu logħba Monopoly. Kollha karattri famużi Maltin, xi ħaġa differenti, xi ħaġa mhux tas-soltu ġol karnival. Rigward il-preparazzjonijiet finali ta' dan il-karru tkellimna ma' Ronald Giller. Għalissa wasanna fuq fl-aħħar fażi ta' wara, affarijiet tekniċi, dawl, effetti ta' dawl, affarijiet minn dawn, u l-aħħar naqrit ta' zeba u affarijiet minn dawn. Pija kważi qegħdin hemmhekk lesti.